B'investiment ta' 6 miljun euro l-kumpanija Eurobindo Malta se tkun qed tkabbar l-opera tagħha f'pajjiżna u toħloq aktar minn 100 impjieg ġdid. Dan tħabbar waqt żjara l-Prim Ministru Joseph Muscat għamel lill-kumpanija tal-farmaceutika f'Ħalfar fejn bħalissa għaddejjin xogħlijiet biex din tkabbar il-faċilità tagħha. Fil-fatt b'din l-espansjoni l-kumpanija internazzjonali se toħloq f'pajjiżna waħda fost l-akbar faċilitajiet tal-eżaminar u l-pakkeġġjar tal-mediċina fl-Ewropa. Fid-diskors tiegħu iċ-ċermen tal-Eurobindo Ram Prasad Reddy saħaq li Malta għandha rwol kruċjali fl-espansjoni tal-kumpanija madwar l-Ewropa. Huwa fisser kif il-Gvern Malti offra appoġġ totali f'dan kollu u kien dan is-sosten kontinwu li wassal il-kumpanija l-tkabbir spedit meta l-kumplament tal-Ewropa tesperjenza diffikultajiet finanzjarji kbar. Tal-istess fema kien il-General Manager tal-fabrika f'Malta Frederick Schembri li f'kummenti ma' One News qal li l-istabilità kienet fattur deċiżiv biex il-kumpanija tespandi l-opera tagħha f'pajjiżna. Eurobindo hija kuntenta f'Malta minħabba raġunijiet diversi. Għandek stabilità ekonomika li joffri l-pajjiż, kien hemm support kbir mill-Gvern ċentrali biex dal-proġett jista' jsir mod reali f'perjodu ta' żmien qasir ħafna. Għaddejjin diskussjonijiet mal-Gvern biex inkomplu nkabbru fuq proġetti oħra barra dan l-investiment li qed insemmi. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru esprima sodisfazzjon għal dan l-investiment ta' Eurobindo li fi kliem huwa wirju oħra ta' fiduċja fid-direzzjoni ekonomika li qabad dan il-Gvern. Filwaqt li fisser kif ir-ross fil-kontijiet ta' dawla n-negozji qed jassigura titjib fil-kompetittività ta' pajjiżna, il-Prim Ministru tenna l-impenn tal-Gvern li jipprovdi klima ekonomika sostenibbli biex l-industrija tkompli tifjorixxi. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona deskriva l-Eurobindo bħala kumpanija ta' importanza globali li tesporta lejn 125 pajjiż. Żied li dan l-investiment huwa ċertifikat ieħor tal-ħidma li tissir mill-Malt Enterprise li fl-aħħar sena approvat xejn inqas minn 143 miljun euro f'investimenti diversi.